Hekk kif ninsabu biss ftit ġranet il-bot minn jum ir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbieqa u l-elezzjoni tal-kunsilli lokali, il-ħaddiema tal-istamperija tal-gvern għaddejjin b'ħidma ma taqta' xejn biex jistampaw il-polozz tal-voti. Il-ġimgħa wara nofsinhar beda jsir il-proċess tal-att tar-riżmi tar-referendum. John Gallia, direttur tal-istamperija, għal li 82 riżma qed jingħaddu għar-referendum fil-waqt li għall-kunsilli lokali hemm 95 riżma. Differenza hija li fil-referendum kullimkien id-distretti kollha hija karta komin, allura u karta iżgħar. Issa tal-Kunsilli Lokali id-differenza tkun oħra li inti għandek ammont ta' kandidati, kull distrett u kull lokalità għandu l-ammont ta' kandidati, allura il-karta tiġi kbar jew iżgħar u mill-ieħor. U għandek il-kwantitajiet ukoll. Wara li jingħaddu r-riżmi tar-referendum, is-sibt filgħodu mistenni jibda l-istampar tal-polozz tal-voti. Kull riżma fiha 500 sheets. Issa fil-proċess ta' referendum peress li il-vot tiegħu huwa komin, dak jitlu 10 up on each sheet. Għodri bekk irridu ammont iżgħar ta' karta milli irridu għal local councils. Se tendi mħabba mbagħad fil-local councils l-ammont ta' kandidati irridu nkabru u rridu nikkombinaw l-ammont ta' fuq li ma sheet jiġu huma għal printing. Wara li jsir l-istampar fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla il-polozz tal-voti jiġu siġillati. Fil-waqt li l-polza tal-vot tal-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbieqa hija komuni għal 13 il-distrett madwar Malta u Għawdex, dik tal-kunsilli lokali hija differenti skont il-lokalità. Għal-referendum mistenni jkun hemm 406,350 polza tal-vot, fil-waqt li għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali se jkun hemm 300,550 polza. Il-Kummissarju Elettorali Prinċipali Joseph Church fisser kif il-polza tal-vot tkun stampata fuq karta partikolari, dik tas-sigurtà. Kif qed taraw bħalissa l-proċessu li qed jinfetħu l-karti dawk li ħajkunu stampati biex ikunu ballot papers biex tużaw mbagħad fil-ġurnata ta' l-elezzjoni huma karti huma tal-apposta għandhom il-security features tagħhom, inġibuhom minn barra tal-apposta, ġifier fil-fatt ħsibna wkoll għal xi żewġ jew tliet elezzjonijiet li ġejjin biex dawn ma tistgħux toqgħod iġibhom għal kull darba ġifieri għax huma karta tal-apposta, tkun ordnata, made to our specifications u nimxu hekk kull elezzjoni. S'issa dejjem nimna hekk.